Malta għasset jum konsekuttiv is-suktaw il-protesti tal-komunità Libjana kontra tmexxija ta' Gaddafi. Mal-komunità Libjana fil-Belt Valletta naqdu wkoll numru ta' Maltin li waslu messaġġ ta' solidarjetà mal-poplu Libjana. Id-dimostranti komplew waslu l-messaġġ tagħhom permezz ta' placards għajjatu messaġġi kontra tmexxija ta' Gaddafi. Mad-dimostranti Libjani kien hemm ukoll il-moviment Graffiti li naqat fil-protesta biex iwassal messaġġ favur id-demokrazija fil-Libja u b'kundanna lil Gaddafi. Graffiti u żminijiet nakkundannaw il-qtil impost mill-forzi ta' Gaddafi fuq ċittadini ordinarji. Xi Maltin preżenti ħassew murtati li l-moviment Graffiti kien qed iġor plakard b'ritratt tal-Prim Ministru Malti Lorenz Gonzi jiltaqa' ma' Gaddafi kmieni dan ix-xahar. ħasra qed kerxu n-nies, kulħadd ġie jipprotesta kontra kawża waħda. Wara madwar 60 ta' protesti miċ-ċittadini Libjani f'pajjiżna staqsejniehom x'jaħsbu li jista' jiġri mill-futur tal-pajjiż tagħhom jekk Gaddafi jitlef il-poter. Nemmen li bħala ċittadini il-Libjani nexxielhom jiddu demokrazija f'idejhom, nexxielhom jimxu l-qudiem għax aħna poplu wieħed u njalla nirnexxu. Nemmen li l-poplu Libjan tant irid li l-Gaddafi jinżel, tant qed jixtieq id-demokrazija li naħseb li huma kapaċi biżżejjed biex imbagħad jaraw kif jistgħu jagħmlu biex id-demokrazija tiġri. Everything is gonna be okay in Libya after killing the Gaddafi or he get him down because we are suffering a lot. Aħna qed nissuspettaw bħala moviment Graffiti li jiġri bħalma tiġri f'pajjiżi oħra, fis-sens bħal Eġittu u t-Tunezija. Li ġara f'dawn il-pajjiżi bħal Eġittu u t-Tunezija kien hemm in-nies li ingħaqdu flimkien inħolqu kumitati reġjonali, inħolqu ċertu kumitati li fl-aħħar mill-aħħar dawn minn dejjem jeżistu.